Is-seduti tal-aħħar jiem li fihom komplew ix-xhieda jew il-kontra-eżami fil-konfront ta' Melvin Tewma għajmu aktar dubji dwar jekk hux jgħid il-verità. Dawn id-dubji huma pjuttost serji hekk kif il-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ingħata maħfra presidenzjali bil-patt u l-kondizzjoni li jikxef dak kollu li jaf. Il-ġimgħa l-avukat tal-Aħwa de Giorgio, William Kuxkiri, għal diversi drabi attakka l-kredibilità tax-xhieda tal-middleman. Fil-fatt Tewma ripetutament kien mistoqsi diversi mistoqsijiet mill-avukati li deru li mhux jemmnuh. F'mumenti ta' paniku Melvin Tewma derbus is-salib ripetutament u jinsisti li hu qatt ma semma l-isem ta' Jorgen Fenech ma' 3 irġiel li splodew il-bomba fil-bidnija. Tewma reġa' esprima dubju jekk irrekordjax nies oħra apparti Fenech b'Alfred de Giorgio jinstema' minn dawk kollha preżenti fl-awla il-issen il-kliem kemm qed jivvinta. Id-dubji li tqajmu fil-qorti waslu għal mewġa ġdida ta' pressjoni biex il-maħfra presidenzjali ta' Melvin Tewma tiġi rtirata. Dan waqt li l-eks membru parlamentari Ewropea f'isem il-Partit Laburista, Marlene Mizzi, fuq il-medja soċjali ddikjarat li l-maħfriet presidenzjali huma biss liċenzja għal gideb waqt li appellat biex titteħidlu. Il-kumment tagħha jasal l-għada li Tewma għamel allegazzjoni li l-ex Chief of Staff Keith Schembri avviċina lill-imħallef irtirat Antonio Mizzi biex jirranġa l-bejl għat-3 akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-imħallef emeritu Antonio Mizzi huwa r-raġel ta' Marlene Mizzi li l-imparzjalità tiegħu f'dan il-każ kienet diġà tpoġġiet f'dubju b'kawża miftuħa fil-qorti mid-deputat nazzjonalista Simon Busuttil.